Bonġu mill-ġdid nispera li tinsabu tajbin, aħna għaddejjin tajjeb ħafna u infatti jista' jkun li battuni ħarira aljenata li xkon diġà nitkellem mal-mistiden li jmiss li diġà xroblu s-sentimenti ta' moħħhom ma huwa suġġett li forsi ma nafx ħafna fuq però jinteressani. Grazzi tal-li tinsab miegħi minn BirdLife Malta, kif inti Bonġu? All right? It-tifel li il-ġuvni għanzi li jgħamil dak li uċutek ta' t-tifel imma għajja, jennaħu pjaċir meta jgħidu li tifla, għax xtaqt najt li il-ġuvni li jgħamil dak li jgħamil il-lum għalix il-passjoni għal dak li għandu xaqsam ma' kollu ma' natura probabli bdiet minn meta kont tifel tilab fi ġnien. Ejja, minn hemm bdiet. Dejjem kelli ftit interess fin-natura, ta' fint tkun ta' tifel tibda tesplora. Mbagħad darba kont San Luigi dak iż-żmien kelli prize king fuq l-asafar u beda l-interess. Tibda tosserva fil-ġnien tara asfur l-ewwel hemm, tibda taqra, kien hemm ħafna kotba dak iż-żmien li kienu spirawni. Sewwa. Tibda tara l-problemi li hawn fil-pajjiż li tlifna ċertu asafar sfortunatament minħabba avvenimenti li kellna. U tħoss il-ġibda li tgħid isma' jiena nixtieq nistudja u nasal fil-punt li nixtieq nagħmel xi ħaġa fuqha biex insolviha. Ġibda lejn l-ambjent jew ġibda lejn l-asafar? Lejn l-asafar li iktar li bdiet. U mbagħad tibda tifhem naqra iktar il-komplessità li ovvjament l-asafar huma parti minn ambjent iktar kumpless. Ambjent kumpless li ġieli kumpless għax nagħmlu aħna kumpless. Għaliex fil-verità jekk toqgħod qis ġieli jaħdem perfezzjoni, jekk inħalluh naqra bikwietu, però kif qed tajt inti l-ambjent jaffettwa ħafna. U allura x'ġara mbagħad? Mbagħad ovvjament ħajjart li niġbed lejn il-bioloġija li kien is-suġġett favorit tiegħi, komplejt nistudja hemmhekk, konservazzjoni, għamilt masters barra minn Malta. Eventwalment mbagħad kien hemm l-opportunità fil-BirdLife Malta u dħalt għaliha 16-il sena ilu. 16-il sena, mela hekk ilek mhux ħażin tafu probabbli fuq ponot subaj. Ejwa, rajna minn kollox. Rajtu minn kollox, x'tagħmlu hekk għaliex aħna nisimgħu bikom ovvjament, inżuru forsi s-sajts tagħkom ukoll, imma x'tagħmlu? Ġifieri jiena meta bdejt fil-BirdLife kien wieħed mill-ewwel proġetti li kellna fondi Ewropej fuq il-konservazzjoni tal-asafar tal-baħar li sar ħafna xogħol minn dak iż-żmien li law, ġifieri għandna pereżempju 28% tal-ibħra Maltin li ġew protetti minħabba dawn l-asafar u dak kien proċess li kien sar bi proġetti oħra l-qudiem. Hemm ix-xogħol li l-iktar l-BirdLife tkun magħrufa fuq li huwa l-kaċċa u l-insib li għandhom impatt tagħhom fuq l-asafar kemm dawk li jbejtu Malta u kemm ukoll dak li jpassu. U mbagħad hemm affarijiet oħra, ġifieri l-iżvilupp insostenibbli li għandna fil-pajjiż dal-aħħar nisimgħu bil-kwistjoni ta' Manuel Island, BirdLife Malta hija parti minnu wkoll. Il-ġlieda li għandna kontinwa biex ma nħallux il-postijiet naturali ta' dan il-pajjiż jitkomplu jitnaffru u jiġu u nitilfuhom għax hemm minnhom importanti għall-asafar, ma hemm minnhom ukoll importanti għal diversi ħlejqiet u abitati ta' importanza reġjonali f'pajjiżna. Mbagħad hemm ix-xogħol ta' edukazzjoni li nagħmlu ħafna fl-iskejjel, komunikazzjoni biex inqajmu iktar għarfien fuq l-ambjent naturali għax ovvjament jekk in-nies ma jarfux x'inhu importanti mhux se jħossu għaliha jew jagħmlu dak il-pass biex jipproteġġuh. X'jan da x-xogħol kollu li jkun qed isir. Ħafna servizzi li jingħataw ukoll jingħataw biss minn BirdLife Malta, kont tissemmili aktar kmieni. Iva, pereżempju waħda mill-affarijiet li nagħmlu hija li aħna għandna tim li jaħdem miegħi li nkunu qegħdin 24/7 on call. Hemm number li jistgħu jċemplu n-nies 79255697 fejn jekk isibu xi asfur salvaġġ diffikultà jistgħu jċemplulna u aħna nintervjenu. Sa ikolli ngħid żmien tas-sena pereżempju hemm ħafna safar tal-bejt li jkunu ħerġin mill-bejt u n-nies iċemplulna. F'dak il-każ nikbidawhom biex ma jagħmlu xejn kważi għax jekk tieħdu d-dar iktar għax qed tneħħih mill-ġenituri tiegħu. U hemm diversi perjodi tas-sena li nkunu attivi iktar. Issa pereżempju qed ngħidu issa qegħdin f'Ġunju, iktar tard f'dan ix-xahar ikollna l-asafar tal-baħar il-garnija li jibdew joħorġu mill-bejtiet tagħhom fl-irdumijiet jitfixklu bid-dwal li għandna madwar il-kosta u jispiċċaw fl-abitat. U ħafna drabi n-nies jisibuhom fit-triq, fil-bitħa, fil-pool u ċemplulna u aħna nintervjenu biex noħduhom għall-attenzjoni ta' veterinarju u mbagħad inħarbuhom nagħmluhom ċurket u nħarbuhom fis-salvaġġ nerġgħu. Kollox skont l-istaġuni tiegħu. Iva, u drajnija. U drajtu u di taċ-ċurket, x'inhi di taċ-ċurket? Il-benefiċċju ta' Iċ-ċurket huwa dak li ngħidulu bird ringing
huwa sistema internazzjonali li hija xerjata ma' pajjiżi oħra Ewropew. Mela jiena fajna nitfgħu ċurket li jkun b'numru uniku fuq dak l-asfur, jiġi reġistrat f'sistema li hija shared internationally, u l-vantaġġ tagħha jekk dak l-asfur jinstab x'imkien ieħor, mela allura l-istatistika dak l-asfur tkun diġà mittieħda minn Malta u nafu l dak l-asfur jew beda ħajtu Malta jew xi ħin għadda minn Malta u ġie kkontrollata hawnhekk. Jittieħdu ċertu miżuri parametri tal-isin tiegħu tal-istat ta' saħħa u mbagħad jiġu rilaxxati. Hawnhekk qed naraw filmata hawnhekk. Iva, dan il-ġimgħa ħarrabna diversi gawwi li kienu qed jiġu riabilitati magħna. Din hija attività li dal-aħħar qegħdin nieħduna aktar ħsieb. Qed nistiednu membri tal-pubbliku, jekk speċjalment tkun persuna li tkun ċemplitilna li sabet dan l-asfur, wara proċess ta' riabilitazzjoni mbagħad nerġgħu nħarbu l-asafar biex jerġgħu jsibu ruhom fis-salvaġġ. F'dal-każ il-gawwi il-preżenza tiegħu is-salina hija waħda qawwija u ħarrabnihom hemmhekk stidinna fil-fatt in-nies li kienu ċemplu oriġinarjament meta sabu dawn l-asafar f'diffikultà. U ġew daw in-nies Iva, ġew ovvjament intuhom l-esperjenza li jaraw mill-viċin l-asfu li huma jkunu ċemplu huma stess. Hija ta' sodisfazzjon ovvjament li anka tagħti follow-up lin-nies fuq il-każ li jkunu ċemplulek. Anki hawnhekk hija mument sabiħ ħafna, allura nimmaġina min jaf għalikom li tkunu. Għalina hija kważi xi ħaġa ta' kuljum din, imma qed nitgħallmu ħafna, qed nistħarġu iktar, qegħdin anka nillinkjaw ma' ċentri ta' riabilitazzjoni barra minn Malta fejn qegħdin nitħarġu iktar. Kull speċi għandha l-requirements tagħha, kemm l-ikel, ovvjament kollox isir bil-parteċipazzjoni tal-veterinarji li jkunu qegħdin jiffollowjaw il-proċess kollu, imma hija ħaġa sabiħa li terġa' tagħti lura ċans ieħor il dawn l-asafar. U anki għalikom probabbli li tkunu involuti b'mod direttament min jaf li Titgħallem ħafna, dan huwa grezz tal-bejjem, dan huwa asfur ieħor illi kien vittma ta' kaċċa legali, nġabar minn Għawdex, għamel kważi xarejn issa fir-reabilitazzjoni b'ġewnaħ miksur u hemmhekk reġa' seta' jtir fl-ambjent naturali tiegħu. Reġa' mar lura f'dak illi jaf u f'dak illi jħobb. Eżatt. Naħseb kull proċess, kull kasu għalih fejn jidħol ħin u xejn. Kif tkunu tafu? Ovvjament, l-ewwel pass meta jinġabar l-asfur huwa illi nistabilizzaw il-feriti li jkollu ħafna drabi anka importanti li jkun ċertu rehydration, speċjalment f'dat temp bħalissa. Mbagħad jittieħed għand il-klinika tal-veterinarju jaraw x'hemm bżonn jekk ikun ksur normalment l-iktar li jieħu żmien. Jew anke jekk ikollu r-rix imkisser għax ir-rix biex jerġa' jikber ovvjament jieħu żmien. Mbagħad nibdew il-proċess ta' riabilitazzjoni jekk hija ġewnaħ miksur sakemm taqgħet l-adma u mbagħad inħarġu l-asfur biex jerġa' jibni l-muskulatura tiegħu x'hekk jagħmel żmien ma jiċċaqlaqx ovvjament bħal bniedem għandu bżonn il-fiżjoterapija biex jerġa' jiġi f'postu. Jekk huwa tar-rix iridu nistennew u titriggerja anke l-proċess b'ċertu ikel biex ibiddel ir-rix tiegħu. Ovvjament asfur isek qed tara ajruplan u l-body tal-ajruplan jekk ma jkunx perfett ma jkunx jista' jtir, allura ir-rix titerġa' ġib f'postu. Aktar kmini wkoll semmejt l-edukazzjoni, l-tfal tagħna naħseb di importanti ħafna anke biex ikunu konxi ta' xemm barra. Ħafna. F'dal-każ anke nużaw dal-attivitajiet kultant kellna l-okkażjoni li jiġu tfal. It-tfal jistgħu jiġu riservi, jorganizzawlhom ġiti jiġu riservi jaraw il-riserva naturali hemmhekk jiġu bl-iskejjel u nħarġuhom fuq l-aspett mhux ġasta safar, l-aspett ukoll ambjentali li joffru r-riservi, ġifieri li huwa rifuġju ta' annimali u ta' abitati fejn jkunu jistgħu anka permezz ta' teachers li jkunu mħarġin f'dawn l-affarijiet jispjegawlhom ftit x'hemm għaddej. U allura għal dawk li forsi għandhom bżonn iktar informazzjoni dwar. Jistgħu jidħlu fuq is-sit tal-BirdLife Malta, jistgħu jingħaqdu membri magħna, jidħlu fis-sit u jkunu jistgħu jsegwu. Inħeġġeġ in-nies anke jsegwu s-social media ħafna attivitajiet kważi kull ġimgħa xi attività oħra fejn il-pubbliku jista' jiġi għal dan l-attivitajiet ħafna minnhom xejn ukoll. U jkunu parti minn il-komunità li qiegħda segwi l-iżviluppi ambjentali għandna f'dal-pajjiż. Jiena ningrazzjak li kont magħna dalgħodu li tajtna dil-informazzjoni, grazzi sellili anke għall-bqija tal-kollegi wkoll tal-ħafna volontiera li hemm anki magħkom. Aħna minn hawnhekk ħanerġgħu noħorġu ftit mill-istudju biex niltaqgħu nkomplu ma' Rasil.